Bħala ditta Dacia dejjem tikkrea modelli li ovvjament jilħqu l-ħtiġijiet ta' gruppi partikolari ta' klijenti. Għandha range interessanti nibdew bl-Spring li hija vettura elettrika fl-A segment unika fid-dinja u s'issa da ma waslitx Malta, ma l-indikazzjonijiet huma li dalwaqt inkunu nistgħu nagħmlu test drive tagħha lokalment. Għandna Sandero u Sandero Stepway u mbagħad hemm id-Dacia Duster li effettivament kellu facelift ħafif u għamilna review tiegħu riċenti. Illum ħan nipprova mudell kompletament ġdid fir-range tad-Dacia huwa il-Jogger huwa possibilment l-aktar 7-seater kumpatt u kompetittiv fis-suq. Il-Jogger tuża CMF-B platform tar-Renault Nissan Alliance kif tafu il-Dacia hija sussidjarja tar-Renault u taqsam ħafna teknoloġiji magħha. Bħala platform jintuża wkoll mis-Sandero u Sandero Stepway li huma B-segment vehicles u għalhekk il-karozza ikkonsidrata kompatta. Fil-fatt hija twila 4.5 metri, wiesa 2 metri u għolja 1.7 metri. Ftit ġimgħat wara li ġie varat dan il-mudell, id-Dacia implementat il-corporate image il-ġdid tagħha li ġab miegħu tibdil fil-logo. Allura sar facelift ħafif fuq il-mudell immedjatament biex iġibu in-line mal-bqija tar-range tal-prodotti. Nitkellem fuq l-styling ġenerali tal-Jogger u nista' nidentifika 3 tipi ta' styling fih. L-ewwel wieħed huwa ta' MPV, multi-purpose vehicle, u dan naraħ primarjament f'din il-parti ta' wara tal-karozza li fost oħrajn għandek fetħa enormi u s-saqaf joħroġ dritt biex jimmassimizza l-ispazju fuq ġewwa tal-vettura. U jidħol ukoll daqsxejn l-SUV fejn għandek ir-roof rails, għandek il-cladding tal-plastik u anke l-fatt li l-karozza hija elevata mhux ħażin mill-art. Il-fużjoni ta' dawn it-tlet elementi immirata primarjament biex jikkreaw aktar prattiċità u spazju fuq ġewwa tal-karozza, biss ħafna drabi dan ikun għad-detriment tal-styling ġenerali. Fl-opinjoni tiegħi id-Dacia rnexxiela tikkrea styling li jippermetti għal dik il-prattiċità imma fl-istess ħin għandek dera ġenerali li aċċettabbli immens. Jeżistu 3 trim levels, għandek l-essential li huwa l-modell bażiku, l-expression li qed nipprova llum u t-tibdil li jġib miegħu għall-inqas minn barra u ma' dawn ir-roti huma 16-inch bil-hubcaps jirreferu għalihom bħala flex u għandek ukoll dawn ir-roof rails li huma funzjonali u jieħdu sa 80 kilo fil-piece. Imbagħad hemm l-extreme li huwa top of the range u estetikament ma tantx iġib differenza apparti li jkollok alloy wheels suwed, 16-inch l-istess. Hemm min jaħseb li għax id-Dacia għandha prezzi daqstant kompetittivi ħadd ikkomprometti ħafna l-kwalità. Biss niċċallenġjakom tgħaddu sa showroom ta' Kinds il-Mosta u tidħlu taraw il-karozza għaliex tirrealizzaw li fejn tidħol kwalità, fejn tidħol styling fuq ġewwa u fejn tidħol kumdità in ġenerali mhijiex daqshekk nieqsa. Hija nieqsa mill-frilli. Imma id-Dacia tifhem li mhux kulħadd irid il-karozza bl-aktar aċċessorji u l-aktar komplikazzjonijiet teknoloġiċi li jeżistu. Hemm min għalih il-karozza hija għodda biex twasslu minn post għal ieħor b'kumdità, b'sigurtà u b'effiċjenza. U id-Dacia għal dawk it-tip ta' klijenti hija ammirata. Għandek dan l-8-inch touchscreen pożizzjonat tajjeb immens u fil-fatt ħdejjem USB outlet u mal-ġenb hemm post fej il-Dacia toffri attachment fej tista' tpoġġi anke il-mobile phone tiegħek allura tista' tiċċarġjah u għandek viżibilità tajba tiegħu wkoll. Il-funzjonalità hija tajba, anke l-speed u alla volja bażiku għandek dak kollu li għandek bżonn li jinkludi mbagħad fost oħrajn il-wireless connectivity mal-Apple CarPlay u l-Android Auto.
Għandek din is-sezzjoni ta' drap hawnhekk fid-dashboard, is-seats huma kbar, komdi, għandek ħafna aġġustament kemm mal-loli kif ukoll ovvjament għall-viċinanza mal-steering u anke l-steering għandek l-adjustment kollu biex wieħed jista' jsib id-driving position ideali. Li kont qed ngħid qabel vera bare u m'hawnx ħafna aċċessorji, imma mbagħad perkażu jien naf fil-climate control tħares lejn id-dials għandhom LCD screens ġo fihom, ħaġa li nsibu ġeneralment f'karozzi ta' livell ħafna iktar għoli. Bħala storage għandek sezzjoni hawnhekk fejn tpoġġi naf mobile, etc. Għandek il-glove compartment li alla volja parti minnu misruqa imma font mhux ħażin, allura xorta tista' tdaħħal affarijiet daqsxejn kbar. Għandek il-cubby holes fil-bibien li huma kbar joqgħod fl-ixkun tal-ilma komodament. Imbagħad għandek dan l-armrest li kif taraw huwa għoli allura komdu immens u fil-fatt taħtu short time spazju fejn wieħed jerfa' l-affarijiet. Anke dawn iż-żewġ cup holders hawnhekk huma prattiċi. Il-fillira tan-nofs tas-seats ukoll hija komda kif tinnotaw. Hemm spazju adekwat quddiem is-sit fejn wieħed ipoġġi saqajh, hemm distanza tajba mis-sit ta' quddiem anke jekk ikollok driver twil, allura tliet adulti joqogħdu b'kumdità. Imbagħad hemm it-trump card ta' Jogger li huma dawn iż-żewġ seats żejda fuq wara. U fejn forsi f'ħafna mill-vetturi kompetituri iż-żewġ seats ta' wara mhumiex daqshekk prattiċi għaliex iktar adekwati forsi għal xi tfal, mhux spazzjużi, mhux komdi. Hawnhekk qed inħarsu lejn żewġ seats ta' daqs kważi regolari u nista' nassikurakom li żewġ adulti joqogħdu b'ċertu kumdità ovvjament. Forsi mhux fit-tul, imma għal ħafna mill-funzjonalità li nużawha għal Malta ikunu ideali. Għandek ukoll ċertu kumditajiet, għandek dan l-armrest, għandek post taħtu fejn tpoġġi l-mobile, għandek cup holder, anke 12 volt socket biex tiċċarġja l-mobile għandek. Il-problema prinċipali bis-7-seaters huwa li darba tutilizza s-seba' postijiet ġeneralment ħajkollok kompromess bil-luggage space u fil-fatt dak huwa l-każ anke bil-Jogger. Fil-fatt hawnhekk jibdal xi 150 litru ta' spazju jekk is-seats ikunu kollha mtellajn, imma kif aċċennajt qabel għandek ir-roof rails li huma strutturali jifilħu sa 80 kilogramma, allura jekk wieħed ipoġġi perkażu roof rack fuqhom ikun jista' jżomm il-bagalji żgħar tal-passiġġiera fuq ir-roof rack. Jekk le mbagħad jekk mhux ħatuża dawn iż-żewġ seats, l-ewwel nett dawn jinżlu u nistgħu wkoll intellawhom. U l-ispazju hawnhekk jitla għal 500 litru, hemm ukoll vantaġġ kbir li dawn is-seats jinqalgħu kompletament mill-posta, allura jekk taf li mhux ħadkun qed tużhom tista' tneħħihom ċertu faċilità u dan l-ispazju huwa kollu aċċessibbli. Jekk imbagħad dan l-ispazju mhux biżżejjed għandek il-faċilità li dawn is-seats l-ewwel nett jinqalbu hekk ħalli wieħed ikollu aċċess għaż-żewġ seats ta' wara. Jitla wkoll dan is-sit allura raw daqsxejn l-ammont ta' spazju li toffri l-karozza. Il-karozza tinkludi wkoll dan il-cover li meta tintuża bħala 5-seater regolari, il-luggage space ta' wara tista' tiġi mgħottija. Bħala magna m'hemmx fejn wieħed jitfixkel għax option waħda hemm 1 liter 3-cylinder turbo petrol li tiżviluppa 110 brake horsepower u 200 Newton meters ta' torque. Din hija mmaċċjata ma' 6-speed manual gearbox u skont ir-Renault kapaċitati sa 48 mil bil-gallun. Il-qudiem ħajkun hemm l-option ta' sistema hybrid li diġà użata fir-Renault Clio u r-Renault Arcana, din tinvolvi magna 1.6 petrol u għandek is-sistema elettrika u l-output totali jitla għal 140 brake horsepower.
L-ewwel ħaġa li tolqtok fil-Jogger hija kemm għandha suspension radba u komda. Fil-verità, kontattilkom li kellna il-group test meta ivvotajna għal Best Value Car of Europe u kelli l-opportunità nipprova l-Jogger f'ħafna ċirkostanzi differenti, partikolarment fuq racing circuit fej provajna għall-estrem il-karozza, l-kapaċitajiet tal-karozza u anke fit-toroq barra minn Malta fuq l-autostrada, eccetera. Ħaġa tipika ta' dawn il-magni relattivament żgħar il-1 liter engines li joħorġu power outputs tajbin, f'dan il-każ kif għadna 110 horsepower, 200 Newton meters ta' torque, ifisser li għandek accelerazzjoni tajba ħafna u l-karozza tħossha nipi. Ovvjament forsi tbagħti daqsxejn jekk qiegħed fuq autostrada tagħmel 140-150 km fis-siegħa u mobbi b'5 min-nies u roof rack. Biss fil-verità il-maġġoranza tal-nies li ħajużaw din il-karozza ħajtkun fil-kontest lokali u għal dan hija ideali. Għax kif għadna għandek accelerazzjoni tajba, ekonomija tajba ħafna u l-karozza qatt ma tinħass mingħajr saħħa hekk bla power. Għandek l-steering wheel l-istess, ħafif ħafna u preċis, il-gear exchange ovvjament manwali, biss il-clutch huwa morbidu u il-pożizzjoni tal-gerijiet hija waħda faċli immens. U l-karozza timmanuvra tajjeb immens, għandek turning circle relattivament żgħir u anke meta tieħu kantoniera daqsxejn b'saħħa, il-body roll huwa tollerabbli. Bħala prezz qed inħarsu lejn ħarira aktar minn 24,000 euro li għal pakkett li qed tieħu nikkonsidrah valur tajjeb għall flus. Sissa l-interess prinċipali kien f'dawk li jġorru l-passiġġiera. Għax ovvjament l-option li għandek id-driver u sa' 6 passiġġiera hija ħaġa li tiftaħ ħafna opportunitajiet. Biss fil-verità, mhux għal dawk biss naħseb il-karozza hija intenzjonata, imma anke għal familji. Hemm forsi mhux kwantitajiet kbar ta' familji fejn għandek iktar minn 3 tfal, jew ġeneralment ikollok innaf xi nanniet eċetera li jivvjaġġaw spiss miegħek, allura hemmhekk 7-seater tista' tiġi utli immens.